Diskorsi negattivi attakk wieħed wara l-ieħor kontra l-Partit Nazzjonalista kif ukoll kontra min għal din l-elezzjoni ġenerali se jagħżel illi ma joħroġ jivvota. Kienet din in-narrattiva ewlenija taħt it-tinda tal-Labor f'Marsa Xlokk bil-kelliema li tkellmu għal b'ħafna ċabċib u taqlib fil-karti fejn fost id-diskorsi li spikkaw kien hemm dak tal-kandidat Laburista Felix Busuttil li b'isterizmu sħiħ saħħan l-irjus u nsista li fis-26 ta' Marzu il-Laburisti jridu jiġġieldu. Ejjew flimkien fis-26 ta' Marzu nissiltu, niġġieldu. Fil-waqt li insista li min ma jivvotax ikun qed jeddet illi joqtol lil uliedu. Ti meta ma tivvutax qed turi pistola lejk, lej familtek u lejn uliedek. Tkellem ukoll il-Ministru tal-Kultura Jose Herrera li sfortunatament nesal kollox milli jsem imqar weda waħda jew kelma ta' ġieħ lejn is-settur kulturali minsi totalment mill-Partit Laburista. Minflok taħal fl-alqa ta' sieħbu Aron Farrugia u semma biss l-eks Ministeru tiegħu tal-Ambjent. Aparti dan, Herrera rema l-kollox lill-eks Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat fejn insista illi Labor kiseb il-kredibilità taħt Roberta Bela. L-ikbar kredibilità li ħa il-Partit Laburista fil-Gvern kien daw l-aħħar sentejn taħt it-treġija ta' Roberta Bela. Intant tkellmet ukoll oħt Lidja Bela l-kandidata Laburista Alison Zarafaċivelli li fattak wieħed wara l-ieħor fuq il-Partit Nazzjonalista b'negattivizmu assolut insistiet li Gvern Nazzjonalista m'għamel xejn għan-naħa t'isfel ta' Malta. Iżda naqset mill-issemmi lista twila ta' ġid li ħalla warah Gvern Nazzjonalista fosthom il-waterfront tal-Birgu, il-park tal-familja Futilajn kif ukoll ġnien Kottoner ġnien il-ġmil tiegħu illi taħt tmexxija Laburista kif ukoll biha fit-tmun tal-Kunsill ta' Bormla bħala sindku intelaqa kollox u tħalla fi stat ta' abbandun. Diskors minn oħt Lidja Bela illi kien totalment diviżiv. Fuq naħa għandna partit kollu negattività, partit negattiv. Fuq in-naħa l-oħra partit pożittiv. Ironikament, isaħqet li hemm partit li huwa kkakmat mal-passat. Diskors il qalitu meta kienet imdawra b'Carmelo Abela u Jose Herrera li ilhom jimmilitaw fil-Partit tal-Labor mis-96 u Joe Mizzi li ilu fil-Parlament sa mis-87.